Żmien il-biljetti tal-ajru irħas nistgħu nikkunsidrawh xi ħaġa tal-passat. Sostna dan Willie Walsh, direttur tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali tat Trasport tal-Ajru, meta spjega kif il-prezzijiet se jkomplu jiżdiedu drastikament minħabba żieda fil-prezz tal-fuel. Sostna li bl-ekonomiji globali li għadhom qed jirkupraw mill-pandemija tal-COVID, konsegwenza tal-gwerra fl-Ukrajna, il-prezz taż-żejt żdied u għalhekk dawn l-ispejjeż kollha se jkunu qed jgħaddu f'ħoġor il-konsumatur. Walsh sostna li min qed jaħseb biex fix-xhur li ġejjin imur vaganza għandu jkun preparat il-prezzijiet se jkomplu jiżdiedu għaliex prezzoli taż-żejt ifisser aktar infiq biex tibbukkja siġġu fuq ajruplan. U insista li apparti żidiet fil-prezzijiet il-konsumaturi irid iħejjeru wkoll għal ħafna titjiriet li se jkunu qed jiġu mħassra fl-isfond ta' konfużjoni fuħut mill-ajruporti internazzjonali fost oħrajn f'Heathrow u Gatwick. Walsh spjega li ċertu ajruporti mhux qed ilaħqu insista li hemm bżonn jaraw x'se jagħmlu biex jakkomodaw kemm jista' jkun nies. Aktar kmieni din il-ġimgħa, il-linja tal-Ajru Nazzjonali Air Malta indirizzat il-kwistjoni tat-taħwit li hemm fl-ajruport Ingliż ta' Heathrow fejn spjegat li proprju f'dawn il-jiem sal-24 ta' Lulju passiġġieri jafu jesperjenzaw tibdil fid-dati tal-ivvjaġġar tagħhom kawża ta' sfidi enormi li qed iħabbat wiċċu magħhom dan l-ajruport partikolarment ta' sigurtà u operat ieħor. Kellem ukoll Josef Varadi, il-kap eżekuttiv tal-Wizz Air, li insista li l-linji tal-ajru mhux qed ilaħqu mad-domanda ta' passiġġieri li jridu jsifru. Ta' minħabba l-fatt li waqt il-pandemija kienu diversi l-ħaddiema li telqu minn xogħolhom biex isibu impjieg ieħor, bil-konsegwenza li issa l-ajruporti qed iħabbtu wiċċhom ma' nuqqas qawwi ta' staff.